Fi Gżejjer Maltina huma madwar 3,000 inġinier. Ammont li l-President tal-Kamra tal-Inġiniera l-Inġiniera Bonnie Attar tispjega ma jirriflettix proporzjonalment il-bżonnijiet u l-eżiġenzi tal-popolazzjoni moderna Maltija. Tispjega kif il-manifattura, t-teknoloġija, l-avjazzjoni, l-intelligenza artifiċjali u d-diġitalizzazzjoni bħala eżempji konkreti huma sissin importanti li qegħdin jiggwidaw jiddeterminaw il-mod kif tiżviluppa s-soċjetà. Qalet li huwa importanti li minn età bikrija l-istudenti ma jibżawx mis-suġġetti tax-xjenza u jkunu mħajra jistudjaw manka f'livelli avanzati. Minnaħa l-oħra elenkat bħala fattur pożittiv il-mod kif ir-rappreżentazzjoni tal-inġiniera nisa saħħet matul l-aħħar 10 snin. Qalet minn madwar 10% tal-inġiniera fl-2015 illum l-att ta' inġiniera nisa jammonta madwar kwart. Improvement fin-numru fil-bilanċ bejn il-genders differenti. Għatanna ftit fejn nimxu, pero bil-mod il-mod naħseb dik il-gap qed tonqos ftit. Is-Segretarju għall-Edukazzjoni u Taħriġ fil-Kamra tal-Inġiniera Stefania Cristina qalet li aktar minn qatt qabel l-inġinierija llum tinsab kullimkien. Fil-verità qiegħda assolutament kullimkien. Mill-utensils li nużaw il-materjali tagħhom, il-materjali tal-affarijiet li npoġġu bil-qiegħda fuqhom, il-manifattura ta' dawk l-affarijiet. Meta llum il-ġurnata nixelu appliances, sar ikun hemm AI fil-washing machine, fil-water heater, it-teknoloġija, l-inġinerija qed assolutament kullimkien. L-inġiniera ħabbru tnedija tal-kampanja STEM Drive bilha li jkunu attirati tfal u żgħażagħ lejn il-professjoni. B'intervisti ma' inġiniera li qegħdin jippratikaw b'suċċess. Dawn qegħdin jitqassmu l-edukaturi u dawk li jgwidaw lill-istudenti fl-iskejjel biex jinbnew pontijiet bejn l-edukaturi u l-professjonisti. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal li l-kwalità futura tas-soċjetà hija dipendenti fuq talenti bbażati fuq teknoloġija. Għalli dan jista' jinkiseb biss b'ġenerazzjonijiet ta' żgħażagħ kurjużi li jiżviluppaw talenti tagħhom permezz ta' proġetti u programmi li jwassluhom b'suċċess lejn karrieri futuri li jrendu suċċess lilhom u lill-pajjiż.